ejjew uru li tridu tkunu l-bidla, ejjew uru li intom tridu li dal-pajjiż jimxi l-qoddim. Ejjew batu messaġġ flimkien miegħi li jiena ddeċidejt u int iddeċidejt ukoll. Dan kien wieħed mill-messaġġi li għadha l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul intervista fuq Net FM u l-midja soċjali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema kun il-bidla tibqa' l-qofol tal-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fejn din it-tema hija marbuta wkoll mal-festi tal-Indipendenza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar l-esperjenza li kellu mal-Awċin is-Sibt u tenna l-viżjoni għal Għawdex, viżjoni ta' ambizzjoni li se tejjeb il-ħajja fuq il-gżira Awċija. Għawdex mhijiex tat-tieni klassi, li għalija Għawdex hija importanti, li għalija Għawdex nistgħu b'ambizzjoni naslu ħafna iktar il-qoddim. Fost oħrajn għadni kif semmejt anki li konna żewġ vapuri ġodda wieħed minnhom tal-merkanzija. Ħalli inti hemmhekk iżżid l-aċċessibilità, il-konnettività ta' dak l-Awċi, ta' dak il-Malti li jrid jinvesti f'Għawdex għaliex jara li hemm iċ-ċirkustanzi idonji għaliex jgħid isma' jiena li kolli l-attività kummerċjali tiegħi f'Għawdex mhijiex se tkun ta' diffikultà. Mistoqsi minn Grazzjella Tard Previt wara l-aħħar proposti tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista kien dak li dar il-pajjiż taħ il-ħolma Ewropea u minn hemm qatt ma ħares lura. Huwa qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jitlob il-Kummissjoni Ewropea biex tapprova għajnuna speċjali mill-Istat ta' 40 miljun euro. U dan sabiex negozji żgħar u medji jkunu jistgħu jittaffu minn dan l-impatt qawwi li qed ikollhom in-negozji f'kuntest ta' importazzjoni u esportazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jniedi aktar proposti dwar l-ambjent għax l-ambjent għall Partit Nazzjonalista huwa priorità. Dan huwa l-mod għaqli ta' kif aħna rridu wkoll immexxu dal-pajjiż. Billi aħna iva nimxu favur żvilupp, però mhux għaskapitu tan-nies. Għalina huwa importanti ħafna li mhux biss teżisti imma tgħix. Dwar iż-żona ta' Żon Oru se jagħmel Partit Nazzjonalista fil-Gvern, Bernard Grech wieġeb li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmilha ċar li fil-politika li se titwettaq dejjem se jinġibu l-ewwel l-interessi tar-residenti. L-art taż-Żon Or trid tiġi lura iva għand il-poplu Malti u Għawċi kollu. Trid tiġi lura iva għand l-iskalin. U dik il-weda tiegħi hija ċara li se nkun qed nagħmel minn kollox jekk jiena nkun fdat bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż biex dik l-art tiġi lura għand il-poplu. Imma mbagħad investiment. Inħarsu lejn Żon Or Point. Mhux noħduh u ntuh lil sadim imma ninvestu fih. Imma fost oħrajn għandek il-pixxina li llum kulħadd jaf illi għandha potenzjal enormi. Dwar l-għoli tal-ħajja, Bernard Grech qal li din il-problema l-Partit Nazzjonalista mhux se jitfaħħa taħt it-tapit. Meta naraw illi hawn ħafna nies ilaqqas ix-xirja bażika ma jistgħu jagħmlu, aħna għandna dmil nibqgħu ninsistu illi naraw kif ikun hemm reviżjoni tal-kola li tagħmel sens. Ħalli tirrifletti verament dawn iż-żiediet fl-għoli tal-ħajja. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista mhuwiex perfett iżda bl-umiltà qed ifittex li jisma' lil poplu u qal li l-Partit Nazzjonalista se jiddeċiedi biex iħares lil Malta u lil Għawdex fl-interess tal-ħafna u mhux tal-ftit. Se jkollna attività kuljum sakemm jekk Alla jrid fl-20 ta' Settembru lejliet l-Indipendenza niltaqgħu fuq il-Fosos id-dar naturali tal-Partit Nazzjonalista biex niċċelebraw l-Indipendenza. Ejjew biħġarkom, ejjew il-kol. James Aronellu, Net News.